Come on boys, come on girls, in this crazy, crazy world. You're the diamonds, you're the pearls, let's make a new tomorrow today. Il-ħamis fil-għaxija saret attività oħra organizzata mill-Forum Żgħażagħ Laburisti I'm In din id-darba ġewwa stabbiliment fir-Rabat. Il-żgħażagħ preżenti setgħu jiddiskutu mal-mexxej Laburista il-manifest elettorali illi ġie approvat l-erba' fil-għaxija. Aħna tkellimna ma' diversi żgħażagħ illi kienu preżenti għal din l-attività dwar xi ħarsu u dwar x'joġobhom l-iktar f'dan il-manifest elettorali u forsi dawk il-punti illi l-aktar illaqtuhom. Iż-żgħażagħ li tkellimna magħhom laqgħu b'mod pożittiv il-proposta ta' gvern ġdid li saħħaħ l-istipendji. U dawn jibdew jiżdiedu bil-kumpens tal-logħli tal-ħajja prorata ħalli jirriflettu aħjar il-ħtiġijiet tal-istudju. Hemm ħafna proposti interessanti. Naħseb l-iktar waħda li taffettwa lilna żgħażagħ hija tal-iskola, tal-istudenti dwar l-istipendium. Speċjalment l-istipendji laqtitni ħafna li ħadd timxi skont l-logħli tal-ħajja bit-80 bejn €3 kważi ma tagħmel xejn. Dan il-manifesto ġobdu raqatna ħafna fejn rigwardja l-istipendju. Ija nemmen li Joseph se jwettaq dak li qed jgħid. Jiena bħalza sibaqtuna ħafna l-posti fuq l-edukazzjoni u s-saħħa. Fost iż-żgħażagħ preżenti spikkaw ukoll il-kummenti ta' kif il-manifest elettorali jaħseb kulħadd. Fil-manifest qed jaħseb Malta kollha, kull qasam ta' ħajja u soċjetà. Il-manifest nara kif qal Joseph roadmap illi jagħmel sens ħafna għall-pajjiż u l-punti li laqtuna ħafna huwa li foka u idaħħal ħafna l-żgħażagħ. Il-Partit Laburista għandu idea friski ġodda u li jattiraw iż-żgħażagħ. Fl-aħħar mill-aħħar il-Partit Laburista għaraf għandhom bżonn iż-żgħażagħ. Oħrajn qalu li laqtithom ukoll il-proposta dwar il-kultura. Gvern ġdid qed jipproponi aktar inizjattivi edukattivi u promozzjonali illi xettlu l-arfin u l-apprezzament tal-patrimonju artistiku u kulturali illi pajjiżna huwa moni, partikolarment fost it-tfal sa miċ-xkunnija tagħhom. Jiena l-iktar li laqatni ħafna wkoll għax il anke lill-familja tagħna bħala li għandna t-tifla fuq il-kultura li anke ħajkonna aktar ċans it-tfal tagħna għasfin għall-kant ħajatuhom aktar ċansi anke mill-iskejjel li ħajftinna. Ġifieri punt interessanti ħafna li naraw it-tfal tagħna ħajkollhom post ukoll fis-soċjetà l qudiem. Kulħadd ħajkollu l-istess dritt u l-istess opportunità. Ġifieri mhux se nħarsu li ċuħ, kulħadd ħajkollu dritt. Żagħżugħ ieħor tkellem magħna dwar l-istil ġdid ta' tmexxija li se jkun qed idaħħal gvern ġdid. Come on boys, come on girls, in this crazy, crazy world. You're the diamonds, you're the pearls, let's make a new tomorrow today.